f'dak iż-żmien Ġesu u jallimhom qal ukoll: Iftħu għajnejkom mill-kittieba li jħobbu jduru mat-toroq bil-biesi twal, jixtiequ min isellmilhom fil-pjazzett u fis-sinagogi joqogħdu fis-siġġijiet ta' quddiem u fil-postijiet ewlenin fil-pranzijiet. Iberbqu ġid ir-romol u mbagħad għal wiċċ in-nies idumu ħafna jitolbu. Dawn jieħdu kundanna aktar ibsa. Kien qiegħed biswiet it-teżor, iħares u jara xi flus jitfgħu in-nies fit-teżor. Bosta onja bdew jitfgħu ħafna. Resqet waħda qarmla fqira u tefet bixtejn żgħar, jiġifieri xi 3 ħabbiet. U sejjaħ id-dixxipli tiegħu u qalilhom: Tassew ngħidilkom li din l-armla fqira tefet aktar minn daw kollha li tefgħu fit-teżor, għax daw kollha tefgħu mis-sejjed tagħhom, imma hi fil-faqar tagħha tefet kull ma kellha, dak kollu li kellha biex tgħix. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Ir-reliġjon x'inhi? Ġesu iwissel id-dixxipli tiegħu kontra it-tip ta' reliġjon ħażina. Filwaqt li jikkundanna lill-kittieba l-esperti reliġjużi ta' żmienu, huwa jwissi kontra 3 affarijiet: ix-xewqa li tkun u tidher prominenti minflok tgħix f'servizz bla egoiżmu lejn l-oħrajn, ix-xewqa li tkun irrispettat u rikonoxxut u li tfittex l-istima mingħand l-oħrajn, minflok tfittex li tippromuovi it-tajjeb tal-oħrajn permezz ta' servizz b'imħabba u b'umiltà. U t-tielet, li tipprova tuża il-pożizzjoni tiegħek, anki dik reliġjuża, għal gwadan u l-avvanz personali. Ir-reliġjon vera hi li tirrelata ma' Alla u mal-proxmu tiegħek b'imħabba, b'unur u b'qima. Il-mulej ippoġġi l-ispirtu tiegħu fina ħalli aħna nkunu mimlija bil-ferħ tal-preżenza tiegħu, bil-ferħ tal-qima vera tagħna lejh u bil-ferħ tal-għotja tagħna bla egoiżmu b'imħabba għall-oħrajn. Il-qima vera lejn Alla twassalna biex nagħtu bil-qalb kemm lil Alla kif ukoll lill-proxmu. Ġesu għallem lid-dixxipli tiegħu lezzjoni drammatika fejn tidħol l-għotja b'imħabba. L-imħabba ma toqgħodx tikkalkula, hi tonfoq bl-abbundanza. Ġesu wera dan il-punt lid-dixxipli tiegħu filwaqt li kienu bil-qiegħda fit-tempju josservaw lin-nies jitfgħu l-offerta tagħhom fit-teżor. Ġesu faħħar l-armela fqira li tat liċken offerta meta mqabbla ma' dik tal-onja li taw offerti ta' ammonti akbar. Kif jista' xi ħadd li hu fqir jagħti aktar minn xi ħadd li għandu ġid bil-bosta? It-tweġiba ta' Ġesu hi sempliċi. L-imħabba hija aktar prezzjuża mid-deheb. Ġesu għallem li meta wieħed jagħti irid jagħmel dan minn qalbu. Offerta mogħtija kontra l-qalb jew biex wieħed jidher tajjeb għal quddiem in-nies titlef ħafna mill-valur tagħha. Imma offerta imqanqla mill-imħabba bi spiritu ta' ġenerożità u sagrifiċċju trendi ħlas kbir fis-sema u hi imprezzabbli. L-ammont
jew id-daqs tal-offerta mhux daqshekk importanti, daqskemm l-istess offerta se tiswa lil min qiegħed joffriha. L-armla fqira setet żammet imqar munita waħda minn dawk li tefet, imma minflok hi tat bla ħsieb ta' xejn kull ma kellha. Ġesu faħħar lil xi ħadd li bil-kemm ta' solt somma tant insinifikanti għax kienet kull ma kellha biex tgħix. Dak li aħna għandna x'noffru jista' jidher żgħir jew ta' ftit valur, imma jekk impoġġu kull ma għandna għad-dispożizzjoni tal-mulej, minkejja kemm dan jista' jidher insinifikanti, Alla imbagħad jista' jagħmel bih aktar milli aħna nistgħu nimmaġinaw jew nikkalkulaw. U inti skoprejtu u qed tgħix fil-ferħ u l-libertà ta' min jagħti lill-Alla u lill-proxmu bi gratitudni u bimħabba? Mulej, kull ma għandi u tiegħek, jinnoffrilek li l-nifsi u kull ma għandi. Noffrihomlok min idejn Marija Santisma li bħala ommi tenni biex indawwar il-ġid kollu li inti ipprovdejtli għall-użu tajjeb u għaqli skont ma tixtieq minni int għall-glorja tiegħek. Grazzi Ġesu. Grazzi Marija. Amen.